Kerry-Ann Vinson ta' 20 sena hija rebbieħa tat-titlu Miss European 2013. L-edizzjoni ta' Miss European 2013 ġie organizzat għal 5 sena konsekuttiva u għall-ewwel darba f'pajjiżna. Mal-100 mudella minn 10 pajjiżi differenti inkluż Malta ikkompetew bejniethom għat-titlu prestiġjuż ta' Miss European. Il-ġimgħa li għaddiet ġiet organizzata kompetizzjoni ta' Best Team Dance fil-kumpless Bay Street fejn kull pajjiż kellu l-inkarigu itella żifna biex ikkompetu għal dan it-titlu wkoll. F'din is-sezzjoni kienu l-mudelli Portugiżi li ħadu magħhom it-titlu ta' Best Team Dance. Flimkien ma' dawn il-100 mudelli kien hemm ir-rebbieħa tas-sena li għaddiet l-Iskoċċiża Dion Robertson. Kollox 8 mudelli minn pajjiżna ħadu sem f'din l-edizzjoni ta' Miss European. Qabel is-serata finali matul din il-ġimgħa l-organizzaturi dawru lil mudelli madwar Malta. Fost l-oħrajn żaru l-Belt Valletta fejn hemmhekk il-mudelli imxew mat-toroq tal-kapitali iltaqgħu mal-poplu Malti filwaqt li ġabru fondi għall-karità.